Aħna nemmnu li il-riformi u l-programm ta' ristrutturar li kien beda taħt l-Amministrazzjoni Nazzjonalista fil-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru l-Ermolta huwa programm importanti li għandu jibqa' jitwetta u għandu jibqa' miexi l-qudiem biex l-Ermolta tibqa' linja nazzjonali tal-ajru, linja nazzjonali li tkun ikkontrollata mill-Gvern ta' Malta u mill-interessi Maltin. Aħna qed ninnotaw li qed jiġri aħna bħala oppożizzjoni sissa dejjem konna kawti fuq is-sitwazzjoni fl-Ermolta. Kull meta tkellimna fil-Parlament u anke barra l-Parlament aħna sħaqna illi hemm bżonn li s-soluzzjoni li issa tinstab fl-Ermolta tkun soluzzjoni li hija soluzzjoni dejjema. U soluzzjoni li ma tħarix l-interessi short term, l-interessi forsi politiċi ta' dak iż-żmien, però nħarsu aktar il-qudiem. Għalhekk aħna nemmnu li tnaqqis fil-flotta tal-Ermolta mhijiex deċiżjoni li hija fl-interess tal-linja nazzjonali tal-ajru għaliex ħadd tagħmel il-linja nazzjonali anqas rilevanti, però nemmnu wkoll illi punt importanti f'dal proċess kollu huwa l-konsultazzjoni. Aħna nemmnu illi primarjament l-erba' unions fil-linja nazzjonali tal-ajru għandhom ikunu ikkonsultati, però aħna nħossu wkoll illi għandu jerġa' jiddaħħal fis-seħħ il-prassi li kien hemm taħt l-Amministrazzjoni Nazzjonalista fejn l-Oppożizzjoni kienet ukoll tipparteċipa fuq il-Restructuring Committee tal-Ermolta. Bekk aħna nħossu illi din is-sitwazzjoni ma tkunx ħaġa li ħadd issolvi ħadd tiġi indirizzata temporanjament taħt leġislatura waħda, però tkun xi ħaġa illi l-koll inkunu qed naqblu fuqha u l-koll inkunu qed nagħtu sinjal illi l-Ermolta hija xi ħaġa li ħatibqa' taħt dan il-gvern u xi ħaġa li ħatibqa' taħt gvernijiet nazzjonalisti wkoll.